L-eks ministru ta' żmien Gonzi PN u l-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ħareġ fuq taslima u ma nġabarx din il-ġimgħa kompla jġib aktar kejos u disgwid fih dan il-Partit Nazzjonalista. F'Lulju li għadda l-eks deputat tal-Blue Hero smar fuq Facebook u kif jagħmel ta' kuljum qabad ma' xi ħadd mill-Gvern Laburista u nfex f'allegazzjonijiet u kalunji. Dakinhar Jason Azzopardi nfex f'allegazzjonijiet fil-konfront tas-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol li min-naħa tiegħu fetaħlu libel. Azzopardi risponda l-libel li fetaħlu Spanjol bil-kliem bravu, prosit, merħba biex imbagħad qallu għadek kemm ftaħt il-kaxxa ta' Pandora niltaqgħu. Din il-ġimgħa l-eks deputat nazzjonalista bela kliemu u ammetta li kien gideb fil-konfront ta' Spanjol tant li fil-qorti rtira l-allegazzjonijiet li kien għamel dwaru u talbu apoloġija. One News informat il wara dal-episodju kien hemm disgwid qawwi fil-qalba tal-Partit Nazzjonalista b'nies viċin ħafna tal-eks kap nazzjonalista Adrian Delia jgħidu li tmexxija nazzjonalista li llum għandha bħala perċimes tagħha lil Carol Aquilina u Bernard Grech joqgħod għal kull ma jgħidlu li jekk il-Partit Nazzjonalista mhux se jiddisassoċja ruħu minn Jason Azzopardi se jkompli jgerrex lin-nies mill-Partit Nazzjonalista. Jirriżulta li ntqal kliem bħal Jason Giddib jaġġel u jispara fuq in-nies bla doċ biex jagħti xturu Jason li jikdeb ma' kull nifs li jieħu qed juża strateġija ta' attakk fil-konfront ta' esponenti tal-Gvern anke jekk wara jirriżulta li kien qed jikdeb bħalma ġara fil-każ ta' Ryan Spanjol. Oħrajn qalu li tmexxija tal-Partit Nazzjonalista li Jason qed ikompli esponi lill-Partit Nazzjonalista bħala il-Partit tal-mibeda u l-vendikazzjoni u li dan qed ikompli jgerrex lin-nies mimma l-Partit Nazzjonalista. Ta' min ifakkar li l-eks kap nazzjonalista Adrian Delia li spiċċat qaċċat minn kap meta Jason u ċorma deputati nazzjonalisti sfiduċjawh kien iddeskriva lil Azzopardi bħala giddieb. Madankollu One News informat li minkejja twissijiet li ngħatat it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista wara dak li għamel Azzopardi din il-ġimgħa l-istess mexxija lajlesta u lanqas tista' tiddisassoċja ruħha minn Jason Azzopardi. Sorsi mitħla tal-Partit Nazzjonalista u li tkellmu ma' One News qalu illi kemm il-darba jibqa' Carol Aquilina jiddetta x'għandu jiġri fil-Partit Nazzjonalista, Jason Azzopardi jibqa' jirrenja fil-Partit Nazzjonalista u da minħabba fost l-oħrajn li Robert Aquilina tar-Repubblika li jiġu hu Carol Aquilina u Jason Azzopardi huma ħaġa waħda. Aktar minn hekk Bernard Grech ma jaffordjax xurta lil Jason Azzopardi kemm għax dan kien wieħed mill-perċimes biex l-istess Grech tpoġġa fis-siġġu ta' kap kif ukoll minħabba li Grech jaf li jekk jurta lil Jason Azzopardi dan idur kontrih jikdeb fuqu u jpattijilu. Tant Bernard Grech huwa maqbut minn kull naħa u ma jista' jagħmel xejn fil-konfront ta' Jason Azzopardi illi dakinhar stess illi l-eks deputat nazzjonalista ammetta li kien gideb fil-konfront ta' Ryan Spanjol. Azzopardi kien mistieden speċjali fuq l-istazzjon